Sidien ta' diversi medet ta' art fin-Nadur intesew għal kollox minn Roberta Bela u l-gvern tiegħu u dan minkejja li sena ilu kienu mwiegħda minn qabela stess li kellu jsibilhom soluzzjoni għat tħassib tagħhom. L-artijiet ta' dawn il-familji spiċċaw irreġistrati minn Fondazzjoni privata u għalhekk dawn jinsabu nkwetati la darba djarhom jinsabu mibnijin fuqhom fi proċess li mill-ewwel għajjem dubji jekk sar sew. Dwar din is-sitwazzjoni tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u għat l-attività politika fir-Rabat Għawdex wara li l-ġimgħa li għadda użar lil ħafna minnhom u sema' it-tħassib tagħhom. Bernard Grek qal li minkejja l-wieda li Roberta Bela mlilhom sena ilu ma sar xejn u l-inkwiet ta' dawn il-familji żdied u mhux naqas. Jiena żort il-diversi residenti ġewwa n-Nadur. Jinsabu imħasba, inkwetati. Imma llum mhux imħasba u nkwetati biss. Jinsabu wkoll frustrati, jinsabu irrabjati għaliex Robert Abela sena ilu mar jiġri ġewwa n-Nadur biex jgħidilhom illi huwa se jagħmel xi ħaġa malli sar magħruf illi Fondazzjoni privata irreġistrat l-art fejn hemm id-djar residenzjali tagħhom u llum sena wara evidentement baqa' ma għamel xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll li jekk il-gvern jibqa' ma jsibx soluzzjoni se jkun il-Partit Nazzjonalista fil-gvern li jinvestiga bis-serjetà. Dan nagħmluh, iva, nagħmluh wara investigazzjoni għaliex aħna nagħmlu l-affarijiet kif suppost aħna nagħmlu l-affarijiet bis-serjetà. La darba jidher kompla Bernard Grek li hemm nuqqasijiet bil-bosta gvern imexxi mill-Partit Nazzjonalista jirtira reġistrazzjoni u jekk hemm bżonn jippreżenta l-emendi meħtieġa fil-liġi.